L-ambulanzi kollha u parti sostanzjali mill-vetturi tal-protezzjoni ċivili ġew mamra b'lenti li ser tiffaċilita s-sewqan ta' dawn il-vetturi kbar fit-toroq Maltin. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-toroq, hekk kif ġie spjegat li l-hekk imsejħa Fresnel Lens tagħmilha aktar faċli sabiex is-sewwieqa ta' dawn il-vetturi għolja jkunu aktar konxi ta' dak li għaddej madwarhom. Normalment il-mera tara l-ġemp tal-vettura. Det joħroġlok barra dak il-comfort zone u li hemm tajjeb hija li meta inti ħares ġo fiha tara li ma tistax tara meta inti għandek nies pereżempju niżlek minn fuq il-bankini jew għandek rota li ġejja fuq in-naħa ta' ġewwa, ara minn ma trid tinħarsu l-element ta' sigurtà. Is-Survella spjegaw wkoll kif kumpaniji f'Malta li jagħmlu użu minn vetturi kbar jistgħu jitolbu lill-Kunsill sabiex jippruvaw dawn il-Fresnel Lenses b'xejn qabel jixtruhom. Jiġu kontakt magħna, ġifieri through l-Facebook page ta' Transport Malta jew inkella l-Malta Road Safety Council, juruna l-interess u aħna lesti li mmorru nintaqgħu magħhom, nispjegawlhom intom xi samples biex huma jkunu jistgħu jippruvaw max oġġett bħal dan mhux sempliċement tara trid tippruvah. Preżenti għall-konferenza l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri flimkien mal-Ministru għat-Trasport Ian Borg esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal din l-għodda. Il-Ministru Camilleri sostna li dawn l-aġġeġġi se jżidu l-effiċjenza speċjalment mal-membri tat-taqsima tal-protezzjoni ċivili meta bħeffa li ma bħala jkunu sejrin fuq post fejn issejħet l-għajnuna. Vjaġġ tagħhom bil-vettura huwa importanti ħafna anke li jaslu fl-inqas ħin possibbli. Dan il-mekkaniżmu din it-teknoloġija sertejn sabiex anke waqt li jkunu qed isuqu il-vetturi kbar tagħhom fit-toroq tagħna jkunu aktar sikuri u anke jkunu jistgħu jiffukaw aktar fuq it-triq sabiex ikunu jistgħu jaslu fil-post li hemm bżonn jagħtu l-għajnuna tagħhom fi ftit minuti. Intant il-Ministru Ian Borg sostna l-importanza tal-ħidma kemm tal-membri tat-taqsima tal-protezzjoni ċivili u infermiera fl-ambulanzi li jassistu f'ċirkostanzi ta' emerġenza. Jiena minn hawn nirringrazzja l kull minn ħadem mhux fuq dan il-proġett biss imma anke lilhom lix-xufiera li jagħtu l-ewwel rispons u jkunu hemmhekk sabiex jgħinu lill-poplu Malti Wawċi f'ċirkustanzi xejn pjaċevoli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.